Es ist Kapellani. Mi flok ma sanot nikteb. Se namil kom dan il-video qasi. Mela fil-kollezza Kapellani, sant ma kom dan il-sibi dwar pastorali spirituali fl-iskola primarja tal-istat. U li fih, kajna kem hija grazzja illi jridu aħna nieħdu ħsieb, jridu nindukraw, kelġi tal-ġenerazzjonijiet kemm tal-lum u kemm ta' għadha. U li dan kollu jiddependi fuq relazzjonijiet b'saħħithom jekk mal-membri kollha tal-komunità tal-iskola, mas-senior management team, jekk mhux mal-għalliema, jekk mhux mal-istaff, jekk mhux l-istudenti, il-ġenituri, u dok kollha involuti. Tkellimna kif dan kollu huwa mibin ukoll fuq il-ftehim bejn is-Santa Sede u Repubblika ta' Malta u l-iftar ftehim sibu x'għandu jkun l-irwol ta' religious counselor illi fil-każ tal-iskel primarji il-kapellan huwa l-persuna responsabbli. U għalhekk rajna kemm il-persuna se tkun xhieda ħajja tal-valuri morali u għandna l-irwol illi nkun qegħdin nisimgħu, nieħdu ħsieb, nakkumpanjaw persuni fil-ħajja spiritwali tagħhom ngħidu lil nies jiddiljaw ma' diffikultajiet reliġjużi, spiritwali u morali. Hekk wieħed mill-impenni li għandna huwa li nżuru l-itfal fil-klassijiet u fejn hemm anke staff rooms fl-iskejjel primarji anke nkunu jibtuħhom hemmhekk. Dan kollu jiddependi mir-relazzjonijiet għandna mal-għalliema. Wieħed mill-irwol tal-kapellan huwa li jorganizza b'mod regolari jew li jara li jorganizza ċelebrazzjonijiet illi jiffurmaw parti integrali mill-edukazzjoni u formazzjoni reliġjuża fl-iskejjel. Xi ħaġa oħra hija li nkunu kemm jista' jkun qrib anke l-istaff, l-istaff illi għadta l-ħin kollu mat-tfal. U għalhekk hekk f'mumenti fejn nistgħu aħna nagħmlu jew kellha nisirqu dak il-ħin fejn l-istaff ikun fl-imkien, kux fil-break, kux qabel l-iskola, kux f'mumenti oħrajn. Fl-iskejjel li jsiru diversi attivitajiet, ċelebrazzjonijiet u hawnhekk anke ppreżentat ilkom ftit anke xi attivitajiet li jsiru f'diversi skejjel, mhux bilfors illi dawn isiru fl-iskejjel kollha. U għalhekk tajjeb li jieħdu wkoll idejat minn xulxin. Fost anke l-attivitajiet li promovejna dan l-aħħar snin kienet l-attività ta' Prayer Spaces illi diversi skejjel anke primarji dew jippratikaw dan huwa eżerċizzju ta' mod kif ngħidu l-itfal iktar milli jisimgħu u għall-mument fejn nagħtu l-ispazju l-itfal sabiex jesprimu lilhom infushom b'mod personali imma wkoll flimkien għax qegħdin ukoll jaraw it-talb ta' xulxin, qegħdin ukoll jaraw li xulxin jitolbu u anke dawn il-diversi attivitajiet isiru flimkien. F'dawn l-istampi anke naraw diversi talbiet illi t-tfal esprimew. Talbiet profondi, talbiet illi xi wħud forsi nistgħulek bis-sima, imma talbiet li żgur huma importanti għat-tfal. Għal dawn il-Prayer Spaces aħna wkoll preparajna resorsi fejn fihom nistgħu anke partisip għal diversi spazji ta' talb differenti u għalhekk din tistgħu sibuha fuq din il-link li qed tidher hawnhekk. Xi ħaġa wkoll li promovejna f'Novembru li għadda kienet il-meditazzjoni fl-iskola u li issa f'Lulju fl-erba' ta' Lulju intom mistednin ukoll sabiex tattendu għal seminar sabiex naraw kif anka din il-meditazzjoni ġiet ippratikata. Jien kellha diffikultajiet għaliex ma ġiex ippratikata. Tajtkom ukoll din il-link li fiha wkoll diversi links u resorsi relatati mal-ħidma li aħna nwettqu. Kemm biex ikunu nafu anke l-curriculum ta' religious knowledge illi qed jiġi mgħallem fil-klassi ħalli aħna nikkumplimentaw għal dak li qed isir. U anke wkoll sensiela ta' resorsi relatati mal-ħidma mat-tfal. Ovvjament hemm resorsi oħrajn tista' tużhom anke għal ministeri oħrajn. Huwa żmien illi nippjanaw, huwa żmien illi nkellmu lill-head jew l-assistant head jew kellha l-għalliema illi promovu din ħidma fl-iskejjel biex nippjanaw l-attivitajiet għas-sena d-dieħla. Importanti ħafna illi jieħdu ssieb l-affarijiet minn issa. Għalhekk fil-waqt illi nirringrazzjakom tal-ħidma illi intom qegħdin twettqu fl-iskejjel jekk jew ninkoraġġixxu l-xulxin u ngħidu lil xulxin ħalli nagħtu prijorità lil dan il-Ministeru fl-iskejjel
ופריסקייל פרימאי, טליסטט, יקודם שדפקולטם, תדעו שתקונטטיוני. גצי ונטול בו השושים.